Se jaħlu tarka tan-nazzjonalisti u xejru bċertu pjaċir iż-żejtun. Kien konvinzjoni li żammu fidu. Tatni xi ħaġa li għandha mal-100 sena u nixtieq norilkom. Iżda l-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu jisfakka reġut fuq din ukoll. Fil-fatt maħniex ċerti kemm ser iżomma l-weda li waħlu fl-uffiċċju tiegħu biex jiftakar fin-nazzjonalisti. Issa li ħareġ li 100 sena ilu l-emblema fuq il-maktur li xejjer ma kienx teżisti. 100 sena ilu kien l-1916. L-emblema tal-Partit Nazzjonalista magħrufa bħala il-Maduma li xejjer Busuttil kienet iddisinjata minn Vincenzo Bonello fl-1927 u żżanżnet għall-elezzjoni ta' dik is-sena. L-1927 hija d-data li kkonferma f'kitba fit-Times Victor Ragonesi li fi żmien kien lit il-leminija ta' George Borch Olivier u eks-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Allura l-maktur ta' Simon kif seta' eżista fl-1916? Mistoqsija li Simon biss jista' jweġibha jew forsi l-mara li qal li xtaqitu jkun il-verritt tiegħu. Ejja ngħidu li l-emblema fuq il-maktur kienet disinjata mal-ħolqien tagħha fl-1927. Dak kien żmien meta l-proċess ta' stampar fuq id-drab kien jinvolvi l-użu ta' stencils. Kien aktar lejn nofs l-istess seklu meta bdew jintużaw metodi aktar ekonomiċi u ta' ħeffa. Infatti, iben id-disinjatur tal-emblema li mħallef emeritu Giovanni Bonello fl-ewwel volum ta' sensiela Histories of Malta kiteb li l-maktur stampat fuq il-ħarir tal-Partit Nazzjonalista kien intuża f'xi żmien bejn l-1938 u l-1940. Lilen mill-misteru ta' kemm għandu żmien il-maktur. Hemm min jgħid li ħafna iswed fl-isfond ifakkar f'ammirazzjoni lejn Benito Mussolini u żmien iswed ta' faxxiżmu. Infatti l-kulur blu li jidher fil-maktur ta' Busuttil daħal fil-Maduma ferm aktar tard biex itaffu l-isfond iswed tal-emblema. Li dan il-maktur li għandu mal-100 sena inżommu jien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. U jiena wetta li dan il-maktur jiena se nżommu fl-uffiċċju tiegħi. Jiena wetta illi dan il-maktur se nżommu fil-uffiċċju tiegħi biex naraħ kuljum, biex kuljum nara l-arma li hija t-tarka tan-nazzjonalisti.